Il-Malta College of Obstetricians and Gynecologists qal li d-direttivi tal-MUMN kienu ta' detriment għas-sikurezza tal-pazjenti. Fis-stqarrija ġie nnutat li aktar minn 80 proċedura ta' kirurġija fil-qasam tal-ġinekoloġija kellhom jitħassru. Il-biċċa l-kbira ta' dawn l-operazzjonijiet kienu skedati biex jinvestigaw is-sintomi tal-kanċer. Il-Malta College of Obstetricians and Gynecologists qal li jħoss li l-impatt ta' dawn l-azzjonijiet industrijali tal-MUMN fuq il-kura u s-sikurezza tal-pazjent huwa perikolus. L-appell tal-ġinekologi u l-ostetriċi mur id-fit ma dak tal-kirurgi u t-tobba li fl-aħħar sigħat ukoll talbu għal ftehim bris il-pazjenti. L-Assoċjazzjoni tal-Kirurgi sostniet li l-MUMN għandha terfa' responsabilità fuq spallita għall-azzjonijiet industrijali li qed joħolqu dannu għall-pazjenti. L-assoċjazzjoni li tirrappreżenta lil kirurgi żidet is-sostni li l-ebda operazzjoni ma tħassret jew waqfet ħeżrem minħabba li xi kirurgu jew konsulent mediku ma kienx hemm, iżda għaliex l-infermiera waqfu jaħdmu minħabba azzjonijiet ordnati minn Pawlu Paċ, il-President tal-MUMN. Dan b'referenza l-ħtija li tefa' Paċ li skontu l-konsulenti mediċi jitilqu f'nofsinhar. Ma l-Assoċjazzjoni tal-Kirurgi naqdet ukoll l-Assoċjazzjoni tat-Tobba l-MAM li qalet li żewġ terzi tal-konsulenti illum għandhom kuntratt li bih jaħdmu biss fl-isptar pubbliku u mhux bil-prattika privata tagħhom. Il-MAM qalet li Pawlu Paċ missu jagħmel konxju l-membri tal-Union li jmexxi li d-direttivi tal-Union ma jfissrux li pazjent b'dannu minħabba l-azzjonijiet industrijali ma jistax ma jfittix bil-qorti lil dak l-infermier li qed jistrajkja.